Sa' naddu issa fejn nistieden il-President tas-Soċjetà, Mr. Kenny J. Frendon, fejn sar jagħmel diskors tal-okkażjoni, u l-istess President imbagħad se jippreżenta xi tokens tal-okkażjoni. Mela m'iriex ħanħu fit-tula xi naraw kulħadd irewwaħ, ġifieri li l-imparla jkun joqgħod. Din is-sena huwa ta' soddisfazzjon kbira lija li qed iwassal dan il-messaġġ ta' xewqat tal-festa. Hekk kif aħna qegħdin nikkommemoraw il-25 sena li fiha qegħdin nieħdu sehem fil-festa. Fil-fatt hekk kif tgħaddi l-festa ta' San George, nibdew nippreparaw ruħna biex niċċelebraw kif xieraq l-anniversarju tagħna ta' 25 year. Alla ħares kelli noqgħod nirringrazzja issa isem dawk in-nies kollha li għenuna, biss matul is-snin kien hemm ħafna benefatturi li għenuna biex illum għandna dak li għandna, għandna gażin mimli da' żbajda u dan kollu huwa tagħkom u aħna qegħdin hawnhekk ġust biex namministrawh. Matul l-aħħar tnexil xahar kien hemm ħafna kisbiet għall-għaqda u waħda li nixtieq insemmi għal biex it-tagħlim tal-mużika hija importanti ħafna lina hi il-kisba ta' rikonoxximent uffiċjali mill-Malta Qualifications Council. Hekk it-tagħlim tal-mużika fl-aqda tagħna issa ħaxejra differenti għax huwa aktar uffiċjali. Biex tkompli żdied ma' hekk, irrid insemmi wkoll l-inizjattiva meħuda mill-Aġenzija Żgħażagħ taħt il-kappa tal-Ministeru tas-Segretarju Parlamentari għall-Isport u għaż-Żgħażagħ, l-Onorevoli Clyde Pooley, u anke bil-kontribuzzjoni tal-Aqda Gażini tal-Banda fejn iniediet inizjattiva li fiha il-Gażini tal-Banda setgħu jissottomettu proġetti propju biex itejbu il-livell ta' tagħlim mużikali fil-aqda tagħhom. Aħna soddisfazzjon kbir irrid ngħid illi ssottomejna il-proposta tagħna u ġiet aċċettata. Issa li jonqosna ħan ħares li onorevoli li jonqosna ċekk biex inkunu nistgħu wettqu din il-xewqa li għandna ħalli nkunu nistgħu aktar u aktar insaħħu t-tagħlim ta' mużika fl-aqda tagħna. Jiena nixtieq nagħmel noħu spunt żgħir miż-żgħażagħ tagħna, miż-żgħażagħ tal-għada. Dawn l-aħħar jumejn it-tlieta u l-erba' attendejt ovvjament għall-marċi li kellna matul it-toroq Qormin u ħadd piċir. Nara li ż-żgħażagħ tagħna jifirħu b'mod irrid ngħid jien x'ismu ħafna ta' standard tajjeb ħafna, jifirħu mal-marċi kantaw, eċetera. L-enfasi li rrid nagħmel jien huwa dan. Nixtieq illi nitbiegħdu milli nkunu Ġorġaniżi. Aħna l-iskop tagħna hu li nkunu Ġorġjani u l-appell li nagħmel liż-żgħażagħ tagħna hu li nkunu Ġorġjani. Li tkun Ġorġanis, li tkun fan ta' San George, li tkun supporter ta' San George, m'hemm xejn ħażin. Imma San George iridna nkunu Ġorġjani, iridna nimitawh. U biex aħna nkunu nistgħu nimitawh, irdu nimitawh f'kollox, mhux f'dak li jaqblilna biss. U hekk nappella liż-żgħażagħ tagħna illi mela li nifirħu fil-marċi, inkantaw nagħmlu il-kliem u l-kanzunetti, imma li għandna bżonn noffendu lill-ħbib tagħna tal-Banda San George Martri, li għandna bżonn noffendu l-ħbib tagħna tal-Banda San Bastian, għax fl-aħħar mill-aħħar San George miet għall-istess raġuni li miet San Bastian, għall-istess raġuni li miet San Bert u San Filip u l-Qaddisin kollha. Ġifieri jekk daw mietu għal skop wieħed, aħna ma nistgħux dak l-iskop noforquh. Jiena nfakkar liż-żgħażagħ ukoll illi qabel ma aħna tal-istilla, qabel ma aħna stillieri, aħna Ġorġjani. Imma qabel ma aħna Ġorġjani, aħna Kristjani. U importanti li l-festa niċċelebrawha f'dak l-ambitu, fl-ambitu Kristjan. Fl-aħħar nett nixtieq nirringrazzja lill-Arċipriet qed narħaw hawnhekk quddiemi. Nirringrazzja lill-Kunsill Lokali kemm dak li għadu kif it-termina il-terminu tiegħu immexxi mill-ħabib tiegħi is-sindku, l-eks sindku il-Kavallier Ġesmont Aquilina, m'għandix dubi li anke il-Kunsillier ġdid immexxi mill-sindku Miss Rozjen Kutajjar ukoll se jikkopera magħna kif semmejt aktar kmieni obbligati ħafna lejn il-Kunsill aħna għal dan il-proġett sublimi li jagħmel quddiem il-gażin tagħna u aħna nwiegħdu li ħankomplu nagħtu l-kontribut tagħna fir-raħal u fis-soċjetà. Nieħu l-opportunità wkoll biex nirringrazzja
l-sħabi tal-komitat, il-sezzjonijiet kollha fiħdan l-għaqda l-nisa l-żgħażagħ is-sezzjoni sport, il-kummissjoni banna lill-kulħadd għax daw kollha jaħdmu matul is-sena għal ġid tal-għaqda. Irrid nirringrazzja l-mara tiegħi li matul is-sena tappoġġjani bi kbir u anke tagħmel xogħol minn wara kwinti brisq l-għaqda u lill-familjari kollha ta' nies li qegħdin imdaħlin fl-għaqda tagħna għax daw kollha jagħmlu sigrifiċċji kbar matul is-sena kollha. Fl-aħħar nagħti l-awguri tiegħi. Awguri kbir minn naħa tiegħi u jalla illi dan it-tiżjin u dan id-dawsa bih nibqa' konsistenti kull sena jien jalla dan kollu qarribna aktar lej San George Martri li fl-aħħar mill-aħħar irrid iwassalna lej Kristu li kien il-kaġun ewlieni, il-mottif ewlieni għal martiru ta' San George. Viva San George Martri! Għandi ftit preżentazzjonijiet issa fisem l-għada li nixtieq nagħmel. L-ewwel preżentazzjoni li nixtieq nagħmel b'ringrazzjament hi lil-Wisq Reverendu Arċibriet għal support kbir li għatina għalkemm jifhimna iva kultant ma naqblux kultant inwersqu xi tnejn imma qiegħed hemmna fil-qiegħed hemm għalina u s-support li għatina rrid jiġi rikonoxxut anke permezz ta' din preżentazzjoni. Jekk jogħġbok sar raġel. Nixtieq issa nagħti tifkira żgħira wkoll il-ħabib tiegħi, il-bravissimu Sur Mas direttur tal-banda tagħna Maestro Joseph Vella. Bl-istess mod nixtieq insejjaħ il-leader tal-banda u l-assistent Sur Mas tal-għallim tal-allievi Maestro Vincent Bonnici. Għal paċenzja li jħossena kollha wkoll mat-tfal tagħna biex jgħallimhom il-mużika. Dawn ma nafhomx bl-amment bi forsi jrid naqra jien. Issa nsejjaħ lill-preżentatur tal-kunċert għallejja lis-Sur Daniel Vella li jogħġbu jiġi preżenta l-kunċert b'xejn servizz li tgħawilna b'xejn. Volontarjament. Insejħu koll l-Sur Christopher Bonnici l-editur tal-programm tal-festa ta' din is-sena. Maġiċ rrit. Issa għandur fuq il-kantanti, indur fuq il-Sur Ismael Grek, illi oġbu jiġi jatina s-servizzi tiegħu koll bxej. Najot ukoll is-Sinjorina Maria De Bono li wkoll ġiet għatina s-servizzi tagħha volontarjament u tkanta l-kanzjonetta tant popolari għalina fi qlubna nġorruk. Nixtieq insejħu issa wkoll is-Sinjura Doris Attart illi ngħidha hija għaġbitni l-mod kif kantat il-lejla u koll dina fuq dejjem il-gażin magħna il-mod kif kantat affaxxinatni. Nixtieq insejħisha lill-Sinjorina Daniela Vella. Insejħisha lill-Sinjura Carol Vella l-mara tas-Sur Mas direttur tagħna li minn jaf kemm tieħu paċenzja bih.
Issa nixtieq insejjaħ lir-rappreżentant tal-Hockey Club Ormi għandna dan it-tokens ira li huma għas-suċċessi kbar li jagħmluha l-Ormi din is-sena. Is-sena l-oħra għamilna esperiment. Konna qegħdin nikkonkludu l-kontijiet tal-festa u qegħdna nixtiequ nwarbu xi ħaġa żgħira u nagħmlu att ta' benefiċenza ma' istituzzjoni li l-ġid li qed tagħmel hawn Malta u impeccabbli xi ħaġa li immaġinabbli. U warrabna xi ħaġa żgħira u tajnija lill-Putino Cares. U tant ħassejna tajjeb, tant ħassejna li morna tajjeb din l-lot jaċkejkna li tajnijom dik is-sena, fit 2011, li għedna din is-sena nixtiequ nagħmlu xi ħaġa iktar kbira minn hekk. Fiċ-ċakun tagħna organizzajna bis-saħħa tal-Kummissjoni Sport fi ħdan l-għada immexxija mill-ħabib tiegħi Sejfier Mifsud, organizzajna maratona ta' ftizzijat, vera ftizzijat, mhux ġranet, ftizzijat. Tal-biljard, tal-snooker, u matul dal-ħin qasir, irna xinna ntellaw is-somma taftit aktar minn il-fuq minn 1,100 euro. U din id-donazzjoni għandi soddisfazzjon kbir li naddija lill-Dr. Calvania, il-rappreżentant ewlieni ta' Putino Care, di xi ħaġa li ħierġa minn qalbna biex tkompli tirrikonoxxi x-xogħol siewi li qegħdin tagħmlu f'pajjiżna. Sur President, fisem Putino Cares, nixtieq nirringrazzja lilek, is-soċi kollha tal-għaqda bandaniċi tal-lotja li għamiltu lil Putino Cares. Nifirħilkom għax f'da żmien ta' ferħ tagħkom intom ħsibtu f'minu inqas ix-xurtijat minnkom u grazzi ħafna ta' din lotja. U nixtieqilkom il-festa t-tajba, grazzi. Issa insejjaħ il-kumunandu xi preżentazzjoni l-soċjetà biex ikun jista' jitla' jippreżentaha lill-President Sur Kellen J. Frendo. Mela s-Sur Ralph Pulli li huwa wkoll l-awditur tas-soċjetà ħajkun l-ewwel wieħed illejla. Sur President, nifraħ lilek u l-membri sħabek ta' dawn il-25 sena ta' xogħol li tajtu għall-lokalità tagħna ta' ħall-Qormi. U għonuru kolla lija li lek bħala president fisem l-aqda nisimak twassal messaċ ta' aqda tajjeb u biex natu l-importanza xirqa fil-festi tagħna l-valuri nsara u għata għonura lija. Qed nippreżentalek hawnhekk donazzjoni żgħira fisem il-familja tagħna kif ukoll marċ miktub għas-soċjetà tagħkom biex jindaq minnha. Grazie mill-qalb. Daniel. Sur President, nippreżenta lek donazzjoni bħas-soltu bl-iskop li anke nkomplu ngħinu din l-aqda mużikali. M'hemmx dubju naħseb jiena bħala soċjetà urejtu biċ-ċar li mhux biss taħdmu għall-għan filantropiku wkoll u għall-għan kulturali, però din il-banda wkoll għandha ruħ soċjali wkoll. U naħseb jien li idea tajba kienet li din is-sena wkoll tagħtu xi ħaġa żgħira anka ħafna xogħol li tagħmlu sabiex anka tmur għall-għan soċjali u naħseb jien kien annobli minn ħadd tagħkom li ħsibtu wkoll f'dawk in-nies li għandhom bżonn għajnuna bħalissa. Grazzi ħafna. Jien hawnhekk nagħmel aċċenn żgħir, jiġifieri aħna niddependu esklusivament mill-ġenerożità tal-membri u tal-ħbieb tal-aqda tagħna. Friq għalina kien sagrifiċċju fis-sens
aħna mhux għandna l-flus niżli missa ma jekk meta għad bulkarti f'San George naraw il-Euros niżlin, aħna karti vojt ikunu niżlin, jiġifieri biex irna xinna nfaddlu dawk il-flus. Għalina kien ta' soddisfazzjon kbir li irna xinna nwarbu xi ħaġa u nagħtu għalan fil-antropiku b'dan mod. Sir President, nixtieq nippreżentalek dan l-istrument sabiex jintuża, ikompli jintuża għall-ġid li tagħmlu ħafna mal-allievi tagħkom, għall-investiment ta' ħin li tqattaw mal-allievi tagħkom u nirringrazzjak ħafna ta' din l-opportunità lili u lill-familja tiegħi. Ringrazzjak. Aħna strumenti qatt ma ngħidulhom li għax moħħna fit-tagħlim kontinwament. Sur President, li għanet nixtieq nirringrazzjak lilek ta' servizzi tagħti lis-soċjetà Qormija. Nirringrazzja wkoll lil sur Maż-Direttur anke l-assistent sur Maż-Direttur tax-xogħol verament tajjeb li qed tagħmlu. Bla dubju li meta wieħed jagħmel dan ix-xogħol mal-żgħażagħ tagħna jkun qed jimpenjhom b'mod pożittiv biex iżommu l-bogħod minn ċerta vizzijiet bħal mumma id-droga, l-alkohol, eċetera. Jifieri x-xogħol li kien qed tagħmel is-soċjetà fost iż-żgħażagħ tagħna li somhom impenjati huwa verament xogħol tajjeb. Apparti minn hekk anke it-tagħlim tal-mużika huwa ngħid jiena il-gażini fil-irħula u l-bniet tagħna qegħdin ikomplu joffru servizz kontinu li jagħmlu l-mużika li żgħażagħ tagħna. Għalhekk jiena ħankompli nżid mal-istrument li ġew offritlek id-dottur Issa Komodini billi noffrilek ukoll strument għas-soċjetà tagħkom. Grazie, Sur President, għadin l-opportunità biex jismajt ħafna kummenti pozittivi, propjament ispirati minn dak li konta attenti, il-kellek messaġġ sabiħ ħafna, illi jien ovvjament nixtieq illi wkoll nikkondividi miegħek. Ovvjament tagħmel dan il-messaġġ u dan l-appell tiegħek mill-qalb għaliex inti s-sodisfazzjon tiegħek u tal-kumitat tiegħek ta' kull min jaħdem f'kumitati bħal dawn jiġi mill-fatt illi inti tagħti kontribut lejn il-lokalità tħobb. Allora tixtieqha ovvjament bl-aħjar mod possibbli. Allura dan ma tantx jagħmilna differenti minn xulxin aħna kollha li naħdmu f'dan il-kumunità, anki jekk anki ikun kultant ta' twemmin l-awja u l-hemm differenti, anzi ġalna naħdmu kif tajjeb inti għalan komuni. Jiena ngħid għalija kull darba illi ħdimna u għamilna xi ħaġa għal dan il-lokalità. It-tieni ċertu sens ta' soddisfazzjoni, ġifieri nara l-lek sindku hawnhekk konvint li meta jpoġġi fil-pjazza llum fuq li ma tgħid xejn tbissima sikta tiegħu tħoss ċertu soddisfazzjon illi jkun ikkontribwixxa. Kif jien ħoss soddisfazzjon illi f'din is-sena kelli opportunità illi niftħu child care center eżempju hawnhekk bħal Qormi, illi niftħu ground tal-futbol li qed nibnu skola ġdida. Imma laqegħdin fil-komunità Qormija anke b'mod dirett irid ngħid fil-passi bogħod il-gira kemm l-opportunità ċempel qegħdin ngħinu naħdmu ħafna f'ġin mal-Knisja biex ovvjament nirrestawraw anke għall-gloria tagħha il-Knisja tal-Vittorja fil-fatt il-bieraħ ikkonfermajna li se nkunu nistgħu wkoll inkomplu bajnien oħra li forsi kun jistgħu jitħabru aktar tard, però laqgħdin hawnhekk mal-aniċi li hawnhekk ħadgost li aktar minn din is-sena kellna ċans illi ngħaddulkom shelter hawnhekk biex intom bħala qdiet oħra ikollkom ukoll il-ċans illi torganizzaw l-attivitajiet tagħkom ukoll. Waħad gost ħafna li semmejt l-iskema tal-Aġenzija Żgħażagħ ta' tagħlim għaż-żgħażagħ flimkien mal-Banet. Dik hija skema li għamilha l-ewwel darba din is-sena. U kont konvint li nagħmilha wara s-suċċess illi kelli li fdillu stos l-okolità bħala sindku tagħha kont għamilt l-ewwel kuntratt mal-Banet li għadu eżistenti sal-lum għaliex ħdimna tajjeb magħkom ikolli ngħid illi laqdiet ħarġu tarġilu nisa.
ma kienu s-sessist, iġivir ħarġu tajjeb ħafna. Intom applikajtu għal skema illi kienet tagħtikom id-dritt ta' 1,800 euro biex tixtru dawn l-istrumenti għall-istudenti tagħkom. Intom preżentajtu r-ċevuti, jien nista' nippreżentali dan iċ-ċekk ta' 1,800 euro biex tkun tista' tixtri l-istrumenti tiegħek. Intom ukoll applikajtu għal proġett ieħor mal-Good Causes Fund. U tlabtu lill-Gvern biex jagħtikom 3,000 euro. Illum qed nippreżentalek il-commitment illi kif lestu x-xogħol il-Gvern ħallaskom 3,000 euro kollha illi tlabtu. Jiena nista' nassigurak li dawn il-flus ħajjintefqu hekk kif l-istjat fil-proposis tagħna. Blacklin, black minni, Blacklin, xaħġa, prost. Qiegħed nippreżenta għalek ċekk ta' 3,716 euro. Din hija somma li nieħu ħsieb niġbor jien matul is-sena u nixtieq nieħu l-opportunità biex nirringrazzja dawk kollha li kun nhar taħadd immur inħabtilhom u jiftħuli l-bieb. Grazzi ħafna. Nisperaw ma jaqbżux fuq il-lejla b'dew il-flus kollha fil-but jien issa l-lejla. Proset grazzi kulħadd isin ħalli f'idejn is-sur Mast ħalli nkunu nistgħu nkomplu l-aħħar biċċa tal-programm.